لا لا تموت شكلك زمان. لا مانيش سايرة، عونك هنقطع مياك سبي. هذا صرت تشتري لي الطايرة. إياك ما يكونش مال-temp نشتريه لك، إما الأول تلتقى في الشتاء. وياك ما تقفش الشتا مرة نشتري ورادة. إما ورادة ما تريدش لي نهدو كانت الصورة. مش ورادة ما ورادة. وياك الشتاء ما تقفش. نبقى وياك نستني تيقف. كل سوا القميص بعدين هيك الستوريا. ستوريا مش أحيار ترقط إسا. لا ما عنديش ناس فوق الطايرة يديلي الستوريا وكل ضربة يدي الستوريا. كل سوا كل يوم نبدأ نعيدلك ستوريا. ما قبل نيد الروزاريو الصورة دايم تيت الروزاريو قبل ما تايدلنا الستوريا. هلش تايدو الصورة الروزاريو. عش متى شهادتك رجال انت تتايدلو جراتسي وتتايدلو كل يوم. إيسلي انت دايم تايد جراتسي وانت تايد جراتسي باللي تايد الروزاريو. إيفا إما ماشيش. مش دايم، إما من لوم القدام الريت نبدأ نعيدلها جراتسي كل يوم. انكي متى تكون نزل الشتا. بالفورس على إسا عملت وادة وعملتها إسا. شنو هذا ما وادة هي متى شهادتك شهاجة وانت تكون تريد تعطيها شهاجة لورا رجال. قوليلك تاك رجال شهاد. إيوه رجال كبير. فينو دم الرجال ما Slim għalik Marija bil-grazza mill-mija mill-mija. Imberka inti fost il-nisa unbirek il-frotta ġibti għal-ġessu. Da mux il-bib. Min ġib bħalissa? Katarina! Dal għandu grejbi. Otem ħamur niftaħlu. Susanna! Katarina! Idħol dum grejber! Jisobija li ħabbat kol daqsek, ma stajx tibqa miexi f'din ix-xita kollha. Għamilt sewa li ħabbat u mela tibqa d-dej f'din ix-xita, inti xfettilek toħroġ dal-ħin. Għax meta ħriġt, ix-xita kienet battiet. Imbagħad malli dort il-kantoniera ishom infetħu bibien is-sema. Provajt ngħaddi bit-triq li ngħaddi s-soltu imma kienet marqa fl-itma u għadħalli ngħaddi minn dawn in-naħat. Aktar jisobija il-ħsatkom. U le b'daqsek ġara xkull waħda. Sewa għamilt waqaft, issa qod stenna ta' sakemm tiqa' fix-xita. Għandek il-kafe dun grejbel. Grazzi, grazzi Susanna. Ma kompli daqxejn inti ma dun grejbel ħal mur noqgħod għas-samanti fil-ma jmur xeqom. Le, Susanna, qalbi. Oqgħod inti hawnhekk ma' dun grejber u tifhem li ħsibu jiena. Jiena naħseb illi għandkom ħafna xi tgħidu bejnietkom, biex hekk. U inti stenna dun grejber li sakemm tiqa' fix-xita. Kollu sew. Oqgħod bil-qiegħda u nasa tibqa' bil-wieqfa. Grazzi. Grazzi ta' xiex, mhux f'darek qiegħda. Grazzi ta' kollox. U aħfirli. Is-saċerdot jagħti il-maħfra f'isem il-mulej. Minnaħa tiegħi jien m'għandix naħfillek. Ta' kemm għaddejt minn inkwiet minħabba fija. Aħna il-kol tallimna li xejn u xejn u xejn u moħli. Inti sofrejt ukoll Susanna. Bil-ħadma tiegħek irnexxi insib il-libni. Ħassejt li kollox kemm mitluq falija. Wasalt li anka jien kont se nittilef. Imma ma ntlifx. U ta' dan għandna x'nissuħħaj lill-Alla. Dakinhar li rajtni fil-ħanut ta' Batist, xtaqt l-art tinfetuħ tiblani.
dak il-ħin ħassejtni li rġajt inżilt fil-qiegħ tal-wiet. Ma nżilx. Grazzi għalik Dun Grejbel. Kontem fil-waqt dak il-ħin, bħalma kontem dakinhar li ġejt imkeċċija minn dar missieri. Dak għadda, u għadda buċi li ġejt. Imma bil-mod biex jintesa. Intbatejt xejn? Id-batija hija l-misteru tal-ħajja. Id-batija ma nistgħux neħilsu minnha. Inkunu fejn inkunu. Intu kol batejt Susanna. L-akbar weġa ta' jili missieri. Wieħed irrid iħares il-qudiem u qatt lura. Issajli, x'beħsibek tagħmel? L-ewwel ħaġa hi li infhem li t-tifel li jien ommu. Imbagħad? Mbagħad xiex. Il-ħajja Susanna ma waqfitx ma' sejba tat-tifel. Skużani, Don Grejbel, imma x-xita waqfet mhux biex inkeċċik jekk inti titmur. Daskull li rrid imur, jiena dal-waqt irrid nerġa' nqum. Skużawni li ħabbatkom daqshekk. Ta' xiex, daqs kemm għamilt magħna inti ma minnix aħna. Il-lejli tajjeb, Don Grejbel, sakkar warajh. Il-lejli tajjeb. Susanna, baħbar Arturo, għad smajt? Qatt ma fittix li nsir naf dwaru. Bejnietna spiċċat tkun rabta li seta kien hemm xi darba. Ir-rabta ta' bejnietkom ma spiċċatx għal kollox. Imissa mhux il-ħin li noqogħdu nitkellmu fuq dan is-suġġett f'malteb bħal dan. Il-lejli tajjeb. Il-lejli tajjeb. Dun Grejbel. Għajli Susanna. Xejn. Grazzi ta' kollox. Il-lejli tajjeb. Fejn trid nieħdok l-ewwel? Nixtru t-tajra jew għand is-soru? L-ewwel ħuni biex tixtri li t-tajra u mbagħad ħuni għand is-soru u biż-żiemel ħuni. Kif trid int, Wistin? Kif trid int u kif tajt int? Is-soru qatt ma tkun tridni nagħmel ir-ritiera, inti aħjar bis-soru. Se tkompli li l-istorja tat-tajra. Mela mhux se morru nixtru t-tajra. Ħejdi li wara nixtruha. Imma wara li nixtruha mhux se mmorru għand is-soru. Iż-żiemel. Ejdi l-istorja wara li morru għand is-soru. Imma l-istejjer mhux qabel ma norqdu ngħiduhom. Mela morru nixtru tajra, tgħidli l-istorja, norqdu u wara għada imorru għand is-soru biż-żiemel. Kollox sew Wistin. Kif tajt int? Issa naqni waħda Wistin trid. Għaliex qed tikbi, weġġajtek? Le, ħanini ma weġġajtnix. Imxi ħammorru. Inti ma tiġix magħna. U le ħanini lemma niġġejja magħkom. Alla, ixtrilu li hemm bżonn. Ma, la nerġa' nibda naħdem. Dik mhux ma jisma' ma inti biss. La nerġa' nibda naħdem. Għandek ħafna x'tagħmel qabel ma tibda taħdem. Morru issa. Imxi. Imxi mmorru. Susanna. Kollox sew Batist, skużani ma kontx indu ngħid bik. Proset, ħejx daqxej ta' ġufnot ġibtinna raħal. Għandi pjaċir, Susanna. Mux jien biss għandi pjaċir, imma raħal kollu għandu pjaċir. Kulħadd feraħ, kulħadd kuntent għalik u għal-ommok ukoll. Skużani Batist, jekk dakinhar ġejt f'ħanutek u. Aħjar ġejt f'ħanuti milli mort f'xi ħanut ieħor, kieku għal bżonn l-affarijiet ma kinux jiġru kif ġraw. Jien taf x'dejjem ngħid? Kull deni, ħodu bġejt. Se morru biex tixtri li t-tajra. Hej, fa sabiħ. Da x'ismu dal-ġuvnot? Wistin. Wistin. Bravo, hej, Wistin. Allura, taf it-tajjara t-tajra. Berriħ it-til it-tajra mhux jiena ntajjara.
Għandu raġun. Tweġiba fuqtak. Morru ħalli ma nżomkomx u għandi pjaċir, Susanna. Għajdila lill-ommok ukoll. Saħħa. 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 ġejja! ġejja! Susanna u qiegħda. Inti minni? Inti naħseb mawx. Inti min inti? Importak nitlu nitkellmu ġewwa. Inti mhux il-Susanna trejt? La Susanna mhux hawn nitkellem miegħek. Dak li għandi xi ngħid lil Susanna, jotta lik ukoll. Imma inti min inti? Billi ngħidlek li nstiefu, għalik ma jfisser xejn. Jiena missier it-tifel ta' Susanna. Naf li Susanna sabitu t-tifel. Issir Wisti? Naf li jekk jismu. Imma Susanna issa? Naf. Susanna hija miżżewġa ma' ħaddieħor. Imma ħaddieħor mhuwiex missier Wistin. Madonna tal-ħnin, x'jonqos jinqala issa? Ħaddieħor m'għandu l-ebda dritt fuq ibni. Jiena l-missier. Barra minn hekk, sirt naf li Susanna hija mifruda minn Massur Arturu. U x'hekk jismu. Tara kif naf. Allura issa, daqshekk. Issa nistenna bil Susanna biex nitkellem magħha wkoll. Imma jiena kont ħerġa. Ara, diġà kont qed ninżal fardal. Kollu sew. Fiex kien nerġa' niġi? Fix xejn. Jien naf fix xejn. Jiena ma naf fix inħadd tiġi Susanna u laqas jien. Tibżax. X'kien jew ieħor insiba żgur. Saħħa żgur. Ara, minn hawnhekk ħanixtrilek it-tajra. Iva, rrida bil-karti ta' Ouch, kejken, tixtri tajra? Ajja, idħlu, sinjur, idħlu ħat ixtrilu, idħlu. Għaddu. Idħlu ħat ixtru. Isma dawn it-tajna għamilhom jien ta' tiħux ħsieb għandi kbar, għandi żgħar, għandi kull kulur, issa tara kemm titla floli it-tajra. Isma oħt it-tajra, tista' tajjara inti ukoll. U nħobbi tajjar it-tajra anke wkoll meta jikber ma tistax tgħid dan delizzju ħelu għal kulħadd kbar u żgħar. Għażlu imma tmissu xejn. Il-karti ma jitqattawx malajr birrieħ imma bitba bista swaba ċkejken iva mek malajr jitqattaw. Issa għażlu waħda tridu. Għażel waħda Wistin u tażilix kbira x'inkella tkun goffa lik. Tibżax ma tkun tista' tajjar int ukoll. Mela tikber taj differenti tkun trid tajjar. U tinsiex dik tal-karti malajr titqatta'. Isma, oħt, mela tax iżda tkun tal-karti, ma ħanajlek ta' din karta prima għala xtajra qed noffrilek. Issa tara kemm ittir din filoli. Ħanajlek ta' jiena qasba soda nuża wkoll ta' fiha. Issa ħalli tara kemm soda. Soda. Wara d-dem kemm fih figura u jekk trid għandi dem tal-istrixxi u anki tal-ħoloq u la titmejjellem u laqas titmejjellaw. U li t-tajra wkoll nistgħu nagħmluha l-imsielet. Inti taf x'inhu huma l-imsielet xkejken? Imsielet huma karti xkejknini li aħna inqattaw u nwaħluhom fuq il-qasba b'din il-kollha immelħa ta' tqiq, u ħanajlek, jekk trid ukoll it-tajra tista' ġellida ma' tajra oħra. Ma somma tek nagħmel inti ma nidħolx fiha. Jien il-ġlied ma tantx inħobbu. Jekk trid tara hemmhekk hemm dik it-tajra lesta bil-ħajt kollox. Ara anzi tista' għandek ir-rukkel u tista' ddawru fuqha. Kuntent issa Wistin. Jekk it-tajra ma tkunx tista' titlalek fil-għolja, ara minn fejn ikun ġej ir-rieħ. Idħol kontra r-rieħ. Iġri ġirja kontra r-rieħ, tek tkilha tnej, tijaskos kemm ikun hemm bżonn, u mbagħad li kellimni tajra li servik għal-omrok. Sakemm ma joħodilek xirrieħ. R-rieħ mhux it-tajra biss ġor, manka li jenna wkoll wara kollox ismu miegħu rieħu. Issa żilt waħda Wistin. Il-ħadra, mhux għalik xkejken. Inti taf xi jfisser l-aħdar? L-aħdar ifisser tama, tallem xkejken tallem, it-talin, iservi. Ma dak ixtri li dak il-karettun biż-żiemel. U tajra ma tridix.
it-tajra karattun u żiemel. Kollox sew, issa nixtrihomlok. Ma ejja ħallimbusek. Ejja qalbi. Ma. Ha, żomm il-ferrettu. Dum. U tajra. Kemm sabiħa t-tajra. Grazzi. Grazzi lilek. Imxi wisti, imxi ħammarru. U gosta jan it-tajra xkejken. Skużani li ġejt għandek, imma jekk ma niġix għandek għand mittidni mhux. Għamilt sew li ġejt Katarina. X'se nagħmlu dun grejbi għad? Tweġib eżatta għandi, kemm sasseħ malaj ma nafx. Qudiem Alla, Arturo għadu miżżewweġ lil Susanna. Imma min-naħa l-oħra mhuwiex missier Wistin. Is-sinta tgħid li l-Stefnu irid lill-ibnu. Nifhem li għalhekk ġi biex jieħu l-ibnu. Imma Susanna mhijiex se tinfired minn bina u mill-banda l-oħra ma tistax tmur tgħix ma' Stefnu kontra kull liġi. X'se jiġri minn dak it-tifel? Stenni ħaw, senjur, il-barka spiċċa dal-waqt jiġi. Grazzi. Jina nafek lilek, Lili ma tafnix. Imma dun grejbel jafni ħafna. nassumi li jintom ħbib. Ħbib kbar ukoll. Din is-sagristija trid dawra tajba, ma tantx tinsab f'kondizzjoni sew. Anzi, jintadek ma rajtx il-knisja, fl-imma miżerja tinsab dal-aħħar 6 snin. Ma sar xej fija. Għall-inqas meta kien hawn dun grejber dejjem kien jirranġa. Ma mbagħad neħew minn hawn u ma stax ikompli uħsiba u x'hekk. Nsellimlek dun grejbel. Għandek bżonn xi ħaġa? Jiena went qatt ma tqajna, imma tnejn li aħna nagħmlu parti mill-istess storja. Stefnu? Inti li batlix li jintom ħbib. U hekk hu. Sewa qiegħed tajdu grejbel. Aħjar tmur tibdel ix-xema li hemm fuq l-art tal-maġġura x'kważi spiċċat. Iva, mela le. Anzi, aħjar immun nixtil imbit għax għoddu spiċċa. Indum ma niġijin. Kieku ma ġejx int, kont se niġi nfittxek jien. Ħabat tajjeb mela l-ġejti, għax frankajtlek triq. Rrid niġi nirringrazzjak għax kieku ma kontx int min jaf bħalissa fejn insab jien, il-bot ħafna minn hawn. U jien ġejt nitolbok taħfil li żammejtek eżiljat dawn is-snin kollha. Domt maqtajta biex mordant l-isqof. Qatt mu tard biex nirranġaw l-iżbalji li nkunu wettaqna. U min ma jiżbaljax. Aħna l-kollu maħni. B'tana kollu rrid nirringrazzjak u ngħidlek li dak li għamilt miegħi int mhux se ninsiħ qatt. Kliemek qiegħed jagħmel lil kuraġġ biex inkellmek dun grejbel. Inti taf li Wistin huwa t-tifel tiegħi u ta' Susanna. Daqs kemm tafu intkom ma jaf ħadd mhux hekk? Bħala bniedem, temmel li jien missieru għandi li ġimġija li nżombot minn ibni. Barra li jiena bniedem jiena saċerdot ukoll. U ma nistax nilbes libsa waqt li nneħħi l-oħra. Milli qed nifhem maħniex se naqblu dun grejbel. Naqblu fiex. Taf x'qiegħed ngħidlek. Ikun aħjar jekk tgħidli. Qiegħed tagħmel li diffiċli. Qiegħed nipprova nifhem sewwa sew x'għandek f'moħħok. Li Susanna jiena u Wistin ninaqdu familja waħda. Inti taf li Susanna miżżewġa lil ħaddieħor. Dun grejbin, irriduk malajr, għax ferixta twila, ħassu ħażin fl-għalqa u għandu jkun miet. Fejn qiegħed? Ħalli niġunarik naffej. Ippermettili inkellmek darba oħra. Għaddu. Attent, Wistin, ma tmux daħillek mal-bib, ta? Issa mur il-faħħa, ta' tajra. Għana ma titqattalekx. Għani sabiħa? Għalfej poġġejt l-njama wara l-bit, ma? Biex kull lesta, la ma nisa nerġgħu noħorġu. Mur il-faħħa, Wistin, għara tqattaħħa. Le, ma. Għallek qed tagħmel l-njama wara l-bit, ma? Jien naf x'ista' jiġri, minni ma naftaħx. Kien jidher deċiż li jrid ikellmek fuq it-tifel.
Ġad ġimma, għadu ma derx lawnek. Tibżax jek jiġi, inkellmu jien. Wara kollox, anke qatt ma interessa. Wistin xorta jibnu jibba. Susan, Għawma, xejn xejn. għajli xi trid ma. U la xejn importanti. It-tifel Dodo li qiegħed jidra issa. Ftit li xejn qiegħed isemmija lis-suru, jidher kuntent. Ma, mhux dan rid tgħidli int. Mela xiex. Rid twissini biex noqgħod il-bot minn Stefnu. U x'dak rid tgħidli ma. Kieku kien għadu ħaj missierek. Kien jaħsebha bħalek. Tibżax ma. Mhux se jkollok inkwiet iżjed. Anke Arturo ma jridx jaf bija u nesinjal kollox. Minja forsi biżmien, meta jgħaddi żmien. Tibżax ma, tinkwetax. La għetlek mu se jkollok inkwiet, ma jkollokx inkwiet. Bħalissa moħni wisi fit-tifel. Mux aħjar tibda sajjar. Wistin! Mela bħajt istennini? Qed ninkwetak? Le, aktar qed ninkweta minħabba fik. Imma inti tifhem li f'okkażjonijiet bħal daw wieħed irid isabbar ftit il-min jibqa' wara. Ħabat tajjeb bidhom daqsxejn. Dor dawra mal-Knisja u ma' dis-sagristija. Għandhom bżonn dawra tajjeb. Għandna bżonn ħafna tiswijiet hawnhekk imma flus fidejna biex nirranġaw ftit insib. Dan raħal fqir. Ara dum rejbel. Jina l-lum ninsab pożizzjoni li nista' ngħinek. Aktar milli għajtni sissa, żgur li ma tistax tgħinni. L-istqarrija tiegħek quddiem l-isqof swit li ħafna lili. U rrid niswilek aktar. Wara dak kollu li ġara bejni u bejn Susanna fil-wiet, jiena ħrabt u nżilt lejn il-port. Bdejt nagħmel xi qadja lil dak u lil ieħor biex inkun nista' nikol xi biċċa ħobs. Wara ftit tallimt ukoll nuża l-moqdif. Xogħol ibes taqdef għal sidrek u timbotta biex twassal 10 baħrejn fuq l-art u lura. Iżda stingajt. Wara ftit irnexxieli wkoll nixtri id-dajsa tiegħi. Allura bdejt taqlaħħa aħjar. Imma ma kontx kuntent. Ridt aktar. Warrabt il-ġara tal-baħrin fil-ġemp u bdejt nagħmilha ta' bombott. Bombott? Kont nimla d-dajsa tiegħi b'dak kollu kien ikun meħtieġ għall-baħrin. Kont nitrakka ma' kull vapur li kien jidħol fil-port u nbih dak kollu li kien ikolli fuq id-dajsa. Xortija kienet kollha fuq dik id-dajsa. Qatt ma naqsitni. Kemm kbira li natallawx. Imma ma kontx kuntent laqqas. Rid tinsir gadraj. Naf. Ma tafx xi tfisser il-kelma gadraj. Gadraj huwa dak in-negozjant li jkun kapaċi jġib il-provviżjon kollu li jkollu bżonn il-vapur. U anke hawn irnexxejt. Proset. Nifraħlek. U tafal fejn għamiltu dan kollu. Dan kollu għamiltu bil-ħsib f'moħħi li nerġa' ninaqgħad ma' Susanna u ma' ibni. Susanna x'qaltlek? Meta kellimt il Susanna, it-tifel kien għadu ma nstabx. Mela, kif taf li Susanna sa taċċetta dak li sa tipproponilha int? F'din il-biċċa xogħol għandi bżonn lilek dun grejbel. U jieħed bżonn ieħor. Stefnu, jiena nifhem il-qata tiegħek u nasal li nissimpatizza miegħek. Anzi, infaħru dan il-ġest tiegħek. Imma mhux meta Susanna miżżewġa lil ħadd ieħor. Dak iż-żwieġ ma jgħodx. Dak iż-żwieġ kien sar għal-bżonn. Meta Susanna ġiet imkeċċija minn dar missiera, hi rridet issib xi forma ta' ħarsien u rrid isib il xi ħadd li jkollu binu turbieħ. Din hija l-verżjoni tiegħek u hekk. Li ma tistax tkun realistika aktar milli. Dun grejbel, din il-knisja qiegħda taqa' biċċiet. Jiena lest li ngħinek. Stefnu, dak li qiegħed titlobni ma nistax niddeċidi jien. Jekk iż-żwieġ ta' Susanna u Arturu kienx validu jew le, dak hemm min jarah. Naf, u jien lilek ma rridx nabbik b'responsabbiltà li mhijiex tiegħek. Int tista' tgħin ħafna. L-akbar għajnuna li nista' nagħti jien hija li nitlob il-mulej ħalli inebbu aħna biex nagħmlu dak kollu li huwa sewwa. Fimtek. Imma l-inqas wedni li jekk Susanna tiġi titlob parir, int tkun lest ittijula dan il-parir. Fuq daqshekk serraħ rasek. Jien ngħid biss dak li tallem il-Knisja. Ibes.
Bes ħafna għandu Grejbel. Madana kollu xorta l-estnejn nek għat-tiswiet li jaħtieġ b'din il-knisja. Insellimlek. Grazzi Mulej. Grazzi ta' dak kollu li tagħmel miegħi kuljum. Grazzi ta' dak kollu li għaddejtni minnu. Anke jekk il-batijiet ma kinux sar. Imma jiena dejjem kelli f'moħħi li inti qiegħed miegħi l-ħin kollu u qiegħed tmexxini. U dak li rrid jien Mulej li inti tibqa' tmexxini. Issa jidher li se terġa' titfaċċa sab oħra sewda. Sħaba li tista, ħarbatna l-koll. Inti tafu sew dan ir-raħal, Mulej. Taf ir-raħlin li jgħixu għaw, taf kif jaħsbuha. Anke jekk forsi mhux dejjem fehmu int minn tassew int. Nitolbok Mulej. Żomm il-paċi fuq dan ir-raħal. Għaj li jider li reċarisa lejn ir-raħal tagħna. Nitolbok Mulej. Nitolbok Mulej. Il-raġel jidher li ta' tajjeb taf, anka minn il-biż u tiddula. U kemm hu jieqaf? Tajt ġie għamel għandun Grejbel. Pappatek għat maħtlek xejn repit. Is-soltu kollox tkun taf. Għalu li mhux l-ewwel darba raw kif ufaw fir-raħal. Hemm ħatra. Ara ma tajdu l-ħadd dak li se ngħidilkom taf, għax fuq kollox jiena ma nafx hekk hux minnu jew le. U mela tajt xejn Pit. Jekk m'intix fiżgur minn dak li se tajt xejn. Jien dak laqat li Peppa se ngħid. U Peppa kif saret taf? Mhux minn ġati uħor tajt. U dan ix-xaħat sema minn ċaħat ieħor u nibqgħu żejrinek. Lista ta' għajdut li ma tispiċċa qatt. Kulħadd jgħid tiegħu, kulħadd tilablab, bla ma ħadd jaf xejn fi żgur. Issa daħħadni fid-dubju ħej taf. Allura aħjar ma ngħid xejn. U tagħmel sewwa. Tajt xejn. Ismu patistija. Jekk ma tix tisma' sott widnejk, għax aħna rridu nisimgħu. Tajt Pit, x'qalet Peppa tiegħek? Qalet li mhux l-ewwel darba li raħu diħel għand Katarina. Lil dak is-senjur? Dak kull ma semat. Kieku kien hawn ġenni kollox konna nkunu nafu. Jien insejtu wiċċu daqs kemmilu ma jidher law. Sikwit jidher ħireġ mir-raħal. Peppa qatt ma ratu ħireġ barra r-raħal Pit. La saqsejtuni se ngħidilkom, iva, kemm il-darba ratu ħireġ mir-raw. Imma fejn imur ma tafx. Mhux aħjar nitkellmu fuq il-patata. Dis-sena il-ġlata ħaqrita waħda sew milli jidher. Il-ġlata biss. U ir-riħ ħaraq kollox. Kelli medda krumpja għazra, iż-żeblet kollha. Għall-annimali tajba ma nistax naqla Karlin menna. Aħjar komplejn nitkellmu fuq dak is-senju li dan hawn fir-raħal għax fakkartuni fil-ħerba l għandi fl-elijiet tiegħi. U aħna mhux dejjem hekk sejrin, imbagħtu għal xejn. U l-aħħar ta' frasi li nitlaq minn hawn, nitlaq żgur. Ħajġu nieqsa x-xuħ tiegħi ħa taraw x'nagħmel. Ara, għamel bel-oħra Batist u għamel għal kulħadd. Jien daqsek, laħwa, bonsu għalikum. Saħħa gar. U ġibel bakarawettiet, Batist. Frisk, illum ġibtu mill-form. Għamil li bħed oħra Batist. Ġara, gar. Ġej, rajtu, ikolli ngħid li hu. Issa taraw kifu, u nagħmel imħatra li hawn ġej. Ma min ġej? Nsiblek daqsxejn bit-tajba ħabib. Imma tajba titkun. Ġanni mhux hawn. Is-soltu hawn ikunux vera. Għadek ma ferrajt lix ħabib. Daqsxejn bit-tajba għandi bżonn. Ġi. Ixorbu miegħi ħbib. Ħanaraw
daqsxejn bittala, sinju. Nawel it-tazza ħabib. Daqsxejn għalija. Mawx għalik, ma tħaġ bija. Ġib fi xkuri uħroja bil-qeda maħna unik. Allura Ġanni, ma taħux fejnu? Isma Ġanni ħabibti għajta, il-tqajna kemm il-darba. Jekk dawn ma jafux, inti taf żgur għax dejjem il-ħadu tkun. Ġanni ma joqgħodx jekk ma jħux dik it-tazza jew tnejn bit qabel mur jorqod. Jistgħu jgħidulek hekk għadni kif ngħidilhom, insejt kif inhu wiċċu. Bis-saħħa tagħna ħbieb. Imma fejn joqgħod, tafu żgur. U ejja, tgħidulix li ma tafux. Int min int, Sinjur? Lil Sużanna tafuha żgur. Kien hemm żmien meta Sużanna kienet fuq fhom kulħadd. Tidif tafa sewwa. Sużanna kellha tifel. Illum għandu 6 snin. Jiena missier dak it-tifel. Imma mhux għada, Mela morru wara għada? lanqas wara għada. Mela meta? Għajdilla l-solo rrid noqgħod miegħek kull dejjem. Tassew Wistin. Trid toqgħod miegħi għal dejjem. U ma' nanna wkoll, in-nanna toqgħod tilab miegħi wkoll. Imma mbagħad is-soru xi tajt? Dik tkun qed tistennik. Inti ma wettix li ħadd mur għandha terġa'. Inti għajdilla li rrid noqgħod miegħek. Tfal oħra hekk jagħmlu jiġi xi ħadd għalihom fl-abbatija u qabel ma jitilqu l-madri tgħidilhom issa din il-mama tagħkom u dan il-papa tagħkom. Papa jiġifieri raġel, jiġġieli kod daraħħom wara t-tieqa. U inti taf x'jiġifieri mama Wistin. Għid l-istorja. Viva Wistin, ngħidlek storja. Għid l-istorja tat-tajra. Imma dik mhux diġà għedtilek. Imma jien ħobba l-istorja tat-tajra erġa' għidili. Kollox sew, nerġa' ngħidilek. It-tajra tkun magħmula minn ħafna biċċiet ta' karti żgħar. U lejn il-bejta alla safar dejjem imorru lura fil-bejta biex jieħdu slipil. Mela ħbib, kull vapur li kien jidħol fil-port, jien tlom kont nitla' fuqu. Il-kaptani kollha ħbib tiegħi. U anki l-fizzjali ħbib tiegħi wkoll. Pietru, mhux Pietru, Batist, ġibinna fi xkun inbit ieħor. Mela, x'kont qiegħed ngħid? L-int ħabib tal-kaptana, tal-vapuri. Ekku. Ma mhux minn dejjem hekk kien ħabib. Kelli mbagħad ħafna biex nasal sem. Id-dajsa kellha tkun għalija. Dajsa li fil-port ma kienx hemm oħra bħala. Ma kontx issibilha girfa jew li titlef il-kulur. Kull parti kellha sem importanti għalija. Ir-rota, iċ-ċinta, il-bardnel, it-zokk, il-battusa, il-bank, l-istamnari, l-iskalmi ta' fuq il-lemin, l-iskalmi ta' fuq ix-xelluk, il-majjeri, insomma, kull biċċa kont inħares leha u s-saħħarni. Għad kontu tobsru li dajsa fija dawk il-biċċiet kollha. Jira, nżid ħafna xad kemm il-darba biex nixtri żera tal-patata, u d-dajja tkun darhom, imma qatt ma kont nobtor li hemm dawk l-affarijiet kollha taf, ja? U għent kif trid tkun taf Piet, jekk kull darba li tinżel ix-xatt ikun moħħok tal-gaxin. Għax dan, zaqqu jkun moħħu. Ħbieb, il-gaxin għandu l-importanza tiegħu fil-ħajja tal-port. Mhux il-ħaddima biss jiklu tafux. Anka t-tallaba li kienu qed jittalbu fit-toroq tal-belt. Kulħadd jiġri biex ikun minn ta' dewwel. Fil-11 ta' filgħodu tarahom niżlin qishom nemel minn kull triq li tagħti għall-port.
Anke dawk li kienu ilhom nofs ta' nar jittalbu fit-toroq tal-belt u dawk li kienu qed itzappu mixjin fuq siq waħda, jew dawk li l-vista ma tħallihomx jaraw tarf ta' bankina, meta jiġi tal-gaxin kollox jinsew. Xħajjawx, jeżgur ma noħlomiex ħajja bħal dik. U malli tal-gaxin jinżel l-art, erħilhom iduru miegħu. Jitfawlu xi żewġ soldi li jkunu ddubbaw 6 ħabbiet minn hawn u 3 ħabbiet minn hemm. Jieħdu dak li jkun ħaqhom fuq biċċa karta strazza u erħilhom imorru lejn xi rokna. Joħorġu biċċa ħobs miċ-ċirnina li jkollhom fuq spallejhom. U għal dakinhar il-mulej ikun provdilhom bukkun u tajġ kemm jgħidu għall-erwieħ. Jien minn dejjem għattilkom illi hemm misfel u għattar fl-ieħor tad-dinja. Temnuni jekk ngħidilkom li r-riħa tal-gaxin għadni nxomma fim nifsejja u xi kultant nixtieqha wkoll. Ħajja sabiħa dik il-ħajja. Imma mhux meta tkun taf li hemm xi ħaġa aħjar. Għax meta ma tkunx taf li hemm xi ħaġa aħjar, dak li tkun fih fil-mument jibda jogħġbok. Imma meta tkun taf li hemm ħajja aħjar, terġa' tibda taħsibha. X'ma nitlaqx minn hawn. Illum qabel għada. Ma smajtux bidnejkom stess jgħid li minn daqsxejn ta' balklor jiġbed għal sidru bottal moqdif kważi sar kaptan ta' vapur. U morar aħna bdiewa, x'tama għandna li finħarsu lejn il-ħamrija u nagħtu bit-sappun u bli masqa. Ħanajdlek u nsaf li kieku għadni daqshekk. Il li part u tlaqt lem. Imma x'nagħmel biex juh? Min se jħuh siebhom? Għalissa jkolli nibqa' fejn jien. Imma xi darba. Inta x'ma tkellimx lil dan is-sinjur forsi jiddok taħdem il-port miegħu. U r-raba x'nagħmel? Inħallih jiżdinga jew? Taf kemm ħadd peċir nitkellem magħkom bih. U aħna miegħek. Di mhux l-aħħar darba li rajtu miegħu. Aw ħabib, żomm ta' kollox. Għandi din litra. Nixtieq li wassal għal ġanni. Ħalli fidi. X'inna raħna tijielu. Dak tebħa ta' ġabla jgħod il-bot minni. Nista' nħodilu jien. Insomma ħbib, ħudu li ħsib li tasallu. Jiena ħallejtkom. Il-lejl it-tajjeb. Il-lejl it-tajjeb, senjur. Tajġ fiha din litra. Din magħluqa. Nġabx negozju għandu ma' ġanni. Din issa nieħu ħsiebha jien. Tara binti kif San Giuseppe jieħu ħsieb kollox. It-tifel waħdu qallek li ma jridx imur għand is-soru. L-aktar li ħadd gost meta qal li jrid jaqpa' miegħi għal dejjem. Anka miegħek qal ma li jrid jaqpa' għal dejjem. Ma nanna wkoll qalli għax dik toqgħod tilab miegħi. Taf kemm iggustajtu dak il-ħin. Bil-mod il-mod kollox qed jiġi f'postu. Għatfadal ta' ma bsax, bil-mod. La għandi t-tifel miegħi ma jonqosni xejn ma jien. Se tgħidlu t-tifel meta jibda jifhem u jistaqsik fejnu u minhu missieru. Għadni ma ħsibx fuq hekk. Meta jasal il-waqt mbagħad nara. Ħaġa waħda ngħidlek binti. Qabel kull deċiżjoni li tieħu ġib il-missierek quddiem għajnejk. Għalfejn ma? X'jista' jagħmel missieri mill-qabar? Ħafna. Missierek kien jemmen fil-liġi u fl-unur. Taf x'irrid ngħidlek? Taf jew ma tafx? Kif nista' ninsa ma? Tant aħjar. Ilek ma tmur fuq il-qabar? Ili ftit. Għaliex ma tmurx u tuħu t-tifel miegħek? Fejn ma? Fuq il-qabar ta' missieri? U għalfejn? Il-tifel għadu żgħir wisq. Sejra norqod jien. Il-lejl tajjeb ma. Susanna. Xi trid? Għalfejn ġiet warajja? Metlekx li m'għandek xi tridni. Ejja ma, ejja tajjera ftit int. Itlaq lem. Din ma tidiex? Dik x'inhi? Ittra. Mhix tara li ittra? Min għand min? Min għandi mi żgur għax ma konx taċċetta. Jew kont taċċetta.
Se tgħidli minn ant min? Kif ċettajt il-proposta tiegħi. Se tgħidli minn ant minni? Taf kemm għandi raba tiegħi jiena. Kollox illi bnek kont nikteb. Mura ħallini. Tajlix li ma tafux il-Stefnu? Ejja, ma, ejja! Lanqas grazzi. Dil-qalb li tek dejjem matul in-nar u l-lejl tixenna u titniet tixtieq u trid għal xejn fejn inti jibni li ħlomt f'lili l-isbieħ mal-univers insewwa mingħajrek xejn ma fih fittixtek kull filgħodu ma dala minnu fih fittixtek fil-għaxija mal-lejl tifinni fih għal xejn kull jum jittawwad il-qamar tul il-lejl jekk iġġerejt u għadni niġġerja ma nafx fejn dil-kelma li tinstema u jien ma nara fiex id-damdam ġew id-nejja u jien ma nifhimniex ma ġġeddidniex rebbija fis-sajf ma nafx nistrieħ m'hemmx tama fil-ħarifa fix-xitwa ġorni rriħ ix-xemx tal-għodwa tiegħi il-kura tad-dejl il-qamar tal-lejl tiegħi u n-nar taħbu bajnejk il-wajda tal-ġnien tiegħi u dak il-wied sabiħ il-kliem magħluq ġo f'ommok u l-kliem li kanta rriħ sejħtlek biex tweġibni. Papa, idoq li ħelwa l-widnejja. Joġobni. Qiegħed nieħu gost narak hekk Arturo. Mela x'inhu? Papa. Fittixtek fil-bliet kollha u maltqajt miegħek U x'qallina Wisti? Ma nafx, rajt jagħtiha xi ħaġa. Taf x'ta? Ma nafx, issa la tiġi l-mama nistaqsija. Le, tistaqsija xejn. Mbagħad nistaqsija jien ta? li miet il-qalb li tek mingħajr U hemm minnhom ukoll. U anke jien sirt inħobbhom. Kemm dawk li naf blamment u anke dawk li noħloq jien stess. ċadd. Tivvinta l-istejrin stess. Iva Stefnu, nivvintom jiena minn moħħi. Għalkemm kultant naħseb li aktar nivvintom minn qalbi. Allura, ma tgħidlix xi waħda li. Imxi ġewwa Wistina x'sar il-ħin. Ħalli noqgħod nistenna lil mama għan barra. Mela x'tagħmel biex tmur li taħt xi żiemel, imxi ġewwa qalbi. Saħħa Rożarju għalikom. li kanta rriħ sejħtlek biex tweġibni kull isem li nafih għajjat sakemm smajt leħni idamdam kull imkien staqsejt għalik li kontra u ma weġibni. Wasalt? Tifel fejn, ma? Ħallik mit-tifel, qed jilgħab. Ejja mija jint.